Fil-Parlament il-kap tal-Oppożizzjoni reġa' ddefenda l-iskema ta' self sigriet li nieda l-Partit Nazzjonalista fl-aħħar ġimgħat. Skema kritikata minn bosta minħabba nuqqas ta' trasparenza. Iżda l-Simon Busuttil din l-iskema mhix problema, anke jekk fil-Parlament il-Prim Ministru sfidah jgħid u se jippubblika l-ismijiet. L-oppożizzjoni qed tgħidilna qed tgħidli għalhekk trid tiġġieled il-korruzzjoni, għalhekk neħħejna l-preskrizzjoni, għalhekk daħħalna l-liġi tal-finanzjament tal-partiti, għalhekk aħħalna li jkun hemm protezzjoni għal whistleblower u għalhekk daħħalna l-liġi tal-finanzjament tal-partiti li n-naħa tal-oppożizzjoni ma tridix ħarġet biskema ta' ċedoli tal-korruzzjoni. Iżda quddiem dawn id-dikjarazzjonijiet b'saħħithom, Busuttil seta' biss jiddefendi l-iskema mingħajr ebda spjegazzjoni ta' kif se tkun trasparenti. Int se tkellimna fuq iċ-ċedoli, Prim Ministru, int taf tistħi. Fuq kollox Simon Busuttil ftaħar li l-partit qed ikompli jsellef u juża l-każini f'każ li ma jkunx jista' jħallas. Xi doħra ta' kif taħt it-tmexxija tiegħu il-qagħda finanzjarja tal-partit baqgħet waħda imwiera. Għalhekk nisselfu mingħand in-nies b'interessi kummerċjali. Għalhekk imma aħna għandna fuq xiex nisselfu, Sur President, aħna għandna fuq xiex nisselfu.